L-avukat Martin Fenek ikkontesta 4 darbiet l-elezzjoni ġenerali mal-Partit Nazzjonalista. Huwa kkontesta wkoll l-elezzjoni każwali ħalli jintela l-post battal ta' Tonio Borg f'Diċembru li għadda. Fi Breakfast News fuq One l-avukat Fenek svela li fil-ġimgħat li għaddew ġie avviċinat minn Paolo Borg Olivier ħalli jerġa' jikkontesta mal-Partit Nazzjonalista. Najtu koll, ċempilli Paolo Borg Olivier, għalli Martin, titteġa toħroġ, għatlu forget it, għatlu għajja nibqa mal-professjoni mill-inkompli fil-politika. Id-dikjarazzjoni tal-avukat Martin Fenek tikkontrasta mad-dikjarazzjoni ta' Borg Olivier li fil-konferenza tal-aħbarijiet naqas milli jsemmi dan id-dettall daqstant importanti. Martin Fenek għadu membru, pero kifat mhuwiex kandidat tal-Partit Nazzjonalista u li kuku kienu jittieħdu passi biex il-kandidatura tiegħu tiegħu. Il-kumpanija Intershore Fiduciary Services iffurmata minn Dr. Martin Fenek, Charles Sherry u Joe Cordina kienet tagħmel xogħol għall-kumpanija Akon sa qabel is-sena 2011. L-avukat Fenek ċaħat li l-kumpanija tiegħu għandha x'taqsam mal-miljuni ta' euro li qed jissemmew fl-iskandlu taż-żejt. L-istorja, unfortunately, miex forsi kif qed jipprova jpinġi. Il-miljuni qed jisemmow m'għaddewx mill-kumpanija Akon, la nafu bihom, la konna nafu bihom u lanqas nafu bihom ukoll għad tal-ġurnata tal-lum. Qal li bħala azzjonisti tal-Intershore Fiduciary Services f'dan il-perjodu laqataw kull relazzjoni minn mal-kumpanija ta' George Farrugia l-Awtorità Maltija Servizzi Finanzjarji u anqas it-Tax Compliance Unit qatt ma kellmuhom turija għall-avukat Fenek illi m'għamlu xejn ħażin. L-MFSA qatt ma kelmitna u bl-ebda mod ma TCU, jiġifieri mit-2003 ma implikat l-inna jew ma qalet li aħna involuti jew li aħna għandna xi flus jew aħna ġejna investigati. Jiġifieri għall mistoqsija li Joe Cordina jista' jkun għandu xi forma ta' responsabilità f'dan il-każ it-tweġiba tiegħek hija. Jiġifieri aħna kemm jien, kemm Charles Sherry u anki b'responsabilità Joe Cordina sirna nafu fuq dan l-allegat tixħim meta bdew jidhru fuq il-gazzetti. Saħaq li għal dan il-għan f'dan il-każ huwa m'għandu xejn x'jaħbi. Jiena nerġa' ngħid m'għandi lej xejn x'naħbi, għandi wiċċ mill-quddiem. Għal dan il-għan l-avukat Fenek ċaħat kwalunkwe akkuża li għamillu Tonio Fenek fl-aħħar sigħat. U mhux veru li l-Intershore ħadet xi flus, kienet tuħu biss 700 euro fis-sena li kienet il-fi tagħna tal-li konna l-fiduċiri tagħha. Tonio Fenek allega li l-kumpanija Intershore Fiduciary Services hija mżeffna fl-iskandlu taż-żejt, iżda l-eks kandidat nazzjonalista jinsisti illi dan mhux minnu. L-avukat Fenek sostna li huwa ma ġiex ikkonsultat qabel mal-Partit Nazzjonalista ħareġ id-dettalji ta' dan il-każ u l-fatt li spiċċa mżeffen f'każ bħal da meta m'għamel xejn ħażin skontu mhix xi ħaġa sabiħa. ċerti allegazzjonijiet li forsi mhumiex vera huma inġusti. Fil-waqt li meskludix li jista' jipproċedi legalment kontra min qed jipprova jħammġu, l-avukat Fenek temm b'dan l-appell fil-konfront ta' dawk illi qed jippruvaw iċabsuh għal skopijiet personali tagħhom. Jiena għandi l-integrità tiegħi, għandi l-professjonalità tiegħi u ma nixtiex u ma nieħux gost il xi ħadd jipprova jċabpas l-integrità u l-professjonalità tiegħi. Ili avukat 25 sena, qatt ma kelli problemi u nispera qatt ma jkolli problemi u se nħalli ħadd jipprova jċappasni għal skopijiet personali tiegħu. ċaru tont.